Josette Fenech, artista stabbilita milli hija ilha tagħmel isem fl-arti f'Malta u lilin minn xtutna għal 25 sena. Ħabiba tagħha, l-artista Joanne Mitzi mill-Belt, ukoll ilha snin twal tieħu sem f'wirjiet f'Malta u anke barra. Il-ħbiberija ta' dawn l-artisti waslithom biex intażlu għal wirja internazzjonali u prestiġjuża, Stati d'Arte fi Spello, l-Italja. Wirja li għalija ntażlu 70 artist minn madwar id-dinja li tellat Villa Fidelia. Josette Fenech tispeċjalizza fl-arti astratta u magħha tellatat ta' xogħlijiet li nataw tifħir kemm il-kuratur tal-wirja u mill-artisti mistiedna. Kienet ta' onura lija li ġejna mażdin għal din l-exhibition u ma stennejx kienet ta' dak il-livell. Kien hemm sens ta' unità bejnietna, kien hemm li tkun taf li l-arti hija apprezzata. Joanne Mitzi qalet li kienet esperjenza speċjali li flimkien mal-ħabiba tagħha irrappreżentat lil Malta f'din il-wirja internazzjonali. Ħassejtni eċitata u onorata. Il-fatt li kien hemm Josette miegħi wkoll tħossok qed tikkollabora ma' Maltiji oħra għax kien hemm artisti minn kull imkien. Kien hemm ħafna Taljani ovvjament għax qiegħda l-Italja, imma l-fatt li jkollok Maltija miegħek tħossha friend in crime. U ktuħu pjaċir. L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Stati d'Arte ingħatat l-isem ta' Mondi Lontani. Din jitimbeda, esplorat esperjenzi matul diversi vjaġġi b'enfasi partikolari fuq trasformazzjonijiet soċjali u dawk ta' teknoloġiji ġodda. Josette Fenech magħrufa wkoll bl-arti tajn diversi nies vulnerabbli fosthom persuni b'diżabilità qalet illi l-arti huwa vjaġġ ta' diversi emozzjonijiet. Jiena dejjem ngħid li l-arti m'għandekx iżomm għalik, imma trid tesponija. Dik hija importanti ħafna. U dejjem nipprova kemm jista' jkun nimmotiva lil dak li jkun biex ipitter joħroġ l-arti tiegħu. Joanne Mitzi u Josette Fenech qalu li s-sem tagħhom f'din il-wirja se jkompli jolli isem Malta mill-lat artistiku.